jipprova jaqbadni fin-nassa. Naf, dak għadu ma jafx li min qed jisfida. Inti tilta lil-Berna? La jent, u laqqas jiem wara ħorġu minna. Mhux qegħdin tajjeb kollox kontrina ġej. Jien mhux se ngħid xejn. Imma ħadd ieħor jikxfek żgur. Hemm xi ħadd xhur. 5 minuti li ser nkunu qed niddiskutu fuq diversi suġġetti fosthom saħħa mentali, saħħa fiżika, reliġjon, moda u ħafna diversi suġġetti li żgur se jinteressa lilkom it-telespettaturi. John's on holiday, enjoying a meal at Duardu's restaurant. Suddenly, his face droops on one side, and he drops his fork. He can't answer his wife. Duardu sees what's happening. He thinks John's having a stroke and remembers a course about the FAST criteria. F for face. John's face has dropped. A is for arms. John can't hold his fork. S for speech. John can't answer them. Time is brain. John will end up with permanent disability unless treatment is administered urgently. Call an ambulance fast. Call 112. Sinjur insemmukom natukom is-salata tajba, jiena flimkien ma' Glenn, din hawnhekk issa drajtuna l-aħħar 4 tiem ta' din il-kampanja elettorali u aħna hawnhekk sabiex nżobbukom aġġornati u anke taraw id-dibattiti illi ta' kuljum qegħdin noħolqu bejn nies f'femiet differenti u llum mhux binqas. Iżda kif drajtu nibdew bl-ewwel ftit parti tal-programm fidej Xavier Balzan fidejk. Grazzi Glenn, grazzi Paula. Ovvjament fadal ftit ġranet u sa ċertu punt ikonna nammettu li hemm ċertu repetizzjoni tal-proposti, repetizzjoni wkoll tal-argumenti. Iżda ovvjament naħseb iż-żewġ mexxejja kapijiet qed jippruvaw kemm jista' jkun jilqu dawk il-votanti li ma kinux rawhom jew semgħuhom u ovvjament jippruvaw
jeċitaw bil-proposti tagħhom. U jekk ikolli nipprova forsi nissottolinja dawk l-affarijiet l-iktar li huma irrepetuti mill-mexxejja u l-kapijiet, insemmi daw. Fil-każ ta' Alex Borch li l-bira kien ir-Rabat, isemmi il-proposta ta' trasport, il-proposta ta' traffiku, u fil-każ ta' Robert Abela isemmi il-kwistjoni ta' pari dej sodi. Pari dej sodi il-klim huma tiegħi. Għax pari dej sodi kien xi ħaġa mill-passat, mill-politika passata, ma fis-sens li l-argument ta' Robert Abela huwa dan huwa il-partit li jista' jmexxi gvern b'ekonomija u dejjem jirreferi għal fatt li din hija l-iktar ekonomija dinamika fil-pajjiż. Ejja naraw fil-qosor x'qal Alex Borch li bira fir-Rabat. Reġa' semma l-kwistjoni tat traffiku. Reġa' semma li din hija xi ħaġa fattibbli, ovvjament referenza għal metro. Il-metro baqgħet u se tibqa' naħseb dawn jumejn tliet li ġejjin iċ-ċentru ta' diskors jew ħanidu hekk is-semantika min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. L-iktar u l-iktar anka rigward stejjer ġodda dwar da' suġġett. Fil-każ ta' Robert Abela, ovvjament l-enfasi qiegħda fuq il-każ tal-kapaċità li tmexxi l-pajjiż. Tim Malta jsejħilha, aħna għandna tim, l-oħrajn m'għandhomx tim. Ovvjament it-tnej iż-żewġ mexxejja jippruvaw jilħqu dak il-votant li għadu forsi indeċiż, li għadu ma jaf se jagħmel, ovvjament jipprova jikkonvinċih biex jivvota l-partit tiegħu. Kull sondaġġ li ħareġ sissa, jekk ma jaqbel fuq xejn, jaqbel li n-numru ta' nies indeċiżi huwa kbir, huwa sa ċertu punt allarmanti. U nagħmlu x'nagħmlu biex nipprovaw nifhmu x'inhuma dawk l-indeċiżi, tagħmel x'tagħmel, tkun taf biss meta il-ħadd filgħodu bejn id-9 u nofsinhar jibdew ovvjament joħorġu ir-realtajiet ta' kif ivvotaw in-nies. Fil-għaxija imbagħad kien hemm avveniment li ikun li avveniment marbut ukoll mal-YouTuber insejjaħlu Joe Malija u kif ukoll in conjunction mat-Times. Hemmhekk kien hemm il-preżenza ta' Alex Borch. Robert Abela ma attendix. Qatt ma konferma li attenda, hemm ovvjament interpretazzjoni differenti, missu attenda, ma kellux għalfej attendi, eccetera, eccetera. Ma il-punt aħħari kien li fl-aħħar mill-aħħar Alex Borch kien hemmhekk u kelli jaffronta l-mistoqsijiet ta' l-iktar il-ġurnalista Times li bażikament għamel pressjoni fuq il-kwistjoni tal-metro. U fl-aħħar mill-aħħar Alex Borch spiċċa jiddikjara iva jekk jiena ma nasax biex nagħmel il-metro, jiena nirreżenja. Ovvjament minn għandu ftit xahar jew m'għandu xahar bħali jiftakar li xi ħaġa bħal di simili kienet ġrat qabel l-2013 mistoqsija simili lej Joseph Muscat li kien kien kap tal-Oppożizzjoni, xi ħadd staqsih mistoqsija u daqal jekk jien ma wettaqix nirriżenja. Dawn huma dikjarazzjonijiet li ħafna drabi ikollhom impatt fuq l-elettorat vi jew va. Il-ġurnata qed mhux qed tkun daqstant attiva filgħodu, kien hemm l-istqarijiet tal-Momentum, stqarijiet li huma marbutin ma' kontabilità, ma' kif ukoll temi ambjentali u kif ukoll dwar temi proposti micro, rebates l qaddi ta' volontari, eccetera, eccetera. Interessanti li matul u nerġa' indur fuq is-sondaġġi, l-iktar 3 sondaġġi li hawn, Vincent Marmara, Malta Today u Times, il-partit iż-żgħar qed ikollhom preżenza mhux ħażin, iżda wieħed imbagħad irid jara x'jiġri eżattament dak nhar tal-elezzjoni. Għandhom messaġġ qawwi biżżejjed jew hemm element ukoll ta' protest vote li se jmur il-partit iż-żgħar. Din hija mistoqsija li ovvjament hemm dibattitu dwarha. Hawn min jargumenta m'hemmx biżżejjed protest vote, hawn min jargumenta iva jista' jkun hemm protest vote. Matul dawn il-jumej li fadal se jkun hemm ovvjament attivitajiet ta' filgħaxija. Daw jissejħu mass rallies, imma iktar ma jgħaddi żmien se jkunu kważi mass meetings żgħar biex fl-aħħar mill-aħħar il-ħamis filgħaxija il-Fosos għall-Partit Laburista, l-Luxor għall-Partit Nazzjonalista jinbidlu f'mass meetings fejn ovvjament apparti id-diskorsi jkun hemm l-entużjażmu u l-mużika. U mbagħad għada
hemm id-dibattitu, l-aħħar dibattitu. Din kienet kampanja b'dibattiti bejn il-mexxejja u l-kapijiet. Se jkun hemm tal-Broadcasting Authority. Dibattitu tradizzjonali li ssir kull kampanja elettorali fejn hemmhekk naħseb nisimgħu l-aħħar battuti. U jkun hemm l-aħħar battuti ovvjament interessanti naraw b'xiex joħorġu Robert Abela u Alex Borch. Il-lejla l-attivitajiet tal-partiti ewlenin, il-Partit Soċjalista ir-Rabat Għawdex, il-Partit Laburista iżżur lura lejn Glenn u Pola li għandhom 4 mistednin distinti, 4 mistednin li għandhom ċertu esperienza fil-kamp politiku, inkunu ma'kom għada. Grazzi Xavier, ma tantx qatt jomoda Xavier, ġifieri ħabba żmien li għandkom faqqaħilkom mill-ewwel. Mela, Austin Sammut, Jeffrey Pullicino Orlando, Malcolm Mifsud, Hermin Scabona. Ħanibda bik, Austin. Il-Prim Ministru qed jimbotta l-idea, isma' Tim Malta, jiena miegħek f'kull pass. Kif tħares li dan din il-mantra? L-ewwel ħaġa jien l-uniku wieħed li qatt ma kont fil-politika. Ujja, fil-front bench ma kontx. For the record. Ujja, fil-front bench għandek l-esperjenza fil-politika żgur. Kif inħares leha? Il-Prim Ministru qed jgħid il-pajjiż qiegħed fis-sod ekonomikament in a nutshell. Ma nbidlux. Li ekonomikament għabbażi ta' GDP, bażikament dik hija l-ekonomija, mhux ħadd ma jmerriħ, laqqas il-kap tal-oppożizzjoni. Il-Partit Nazzjonista u Alex Borch qegħdin jgħidu isma' aħna nirrikonoxxu illi hemm ekonomija soda, nirrikonoxxu illi Malta hija b'saħħitha u aħna rridu nkomplu nibnu fuq dik l-ekonomija u anki invaraw proġetti u niċċeċ ġodda. Dik hija kif inħares liha jien. Din tal-metro għal l-bieraħ Alex Borch fil-każin għal isma' jekk ma jagħmilx l-ewwel metro line f'5 snin u jirreżenja. Kif tħares liha di? Ġifieri taħseb illi qed jiċċansja żejjed? Taħseb illi ma kellux jgħidha, kellu jgħidha? Għadu kemm ħareġ rapport kombinazzjoni llum rajtu ftit ilu li żvelaw il-Malta Today fejn kien hemm il-gvern kien ikkommissjona lill-PwC li qalu issa jiena mhux se nidħol fiha u m'iniex kwalifikat biex niċċallenġjhom jew naqbel magħhom illi huwa fattibbli. Naħseb illi Alex Borch qed jissogra, kienet sqarrija kuraġġuża, imma jidher li huwa konfidenti. Issa jasal xew le iż-żmien itina parir. Jeffrey, kellu jgħidha jew le? Ġifieri mhux kuraġġuż. Kien mafus ukoll biex jgħidha. Correct me if I'm wrong, sa fejn fin 5 snin oħra kun elezzjoni. Voldiri dan kien reżenja 5 snin oħra, u xorta irid jirreżenja biex isejjaħ elezzjoni. Voldiri bil-rispett kollu li Alex Borch, li minn hawnhekk insellimlu għax ikolli ngħid li bl-atteġġjament tiegħu tal-Partit Nazzjonalista this time around, we had a very clean campaign. Tajjeb, minkejja il-pressures li kien hemm, anke saħansitra kien hemm attakki min-naħa ta' esponenti tal-Moviment Repubblika, last Sunday rajna l-Kevin Kassar, rajna l-Manuel Delija, iċanfru il-Partit Nazzjonalista l-Alex Borch għax il-korruzzjoni, tas-soltu lajtit u l-korruzzjoni, fejna fien anka ċirkostanzi oħra, they were left out of the campaign u n-nies ġew ippreżentati b'dak li qiegħed joffri l-Partit Nazzjonalista. Jiena fl-opinjoni tiegħi wieħed jista' jieħu żewġ messaġġi minn dak li qiegħed joffri l-Partit Nazzjonalista l-ewwel nett. Hemm nuqqas ta' preparament. Meta wieħed jara ħansemmi eżempju, pereżempju, il-famuż proġett ta' il-petrol station f'nofs il-Mediterran. Mbagħad issaqsi esponent ewlieni, anzi il-kellim tal-oppożizzjoni preżentament tal-enerġija, issaqsi ċertu domandi ma jkunx jaf id-dettalji. Jekk inti tħares lej fejna fien il-budget għal dawn il-proġetti. Ikollok fejna fien differenzi bej stima oħra ta' xi 100 miljun għall-istess proġett. ċertu proposti li fit-totalità tagħhom kemm dak strutturali u kemm anke dawk allaċċjati ma' jinnaf ma' first time buyers, pensjonijiet, stipendi min-naħa tal-Partit Nazzjonalista ilaħqu pressa poco 7 biljun euro.
ta' min wieħed jgħid. Dan huwa reklam kbir ħafna għal gvern preżenti għax bl-istrutturi li inħolqu mill-gvern preżenti u bil kif qal sewwa Sieħbi Austin. Minħabba l-istat ekonomiku b'saħħtu ħafna ta' pajjiżna, il-Partit Nazzjonalista jista' jagħmel dan it-tip ta' proposti. Għax kieku m'hemmx il-flus available, kieku m'hemmx istrutturi finanzjarji available biex jipprovdu gvern alternattiv nazzjonalist bil-fondi, biljuni ta' fondi biex jagħmel dawn l-inizjattivi, kieku ma jistax jgħidu hekk jew nkella qed qarqu bin-nies. Having said that, anka b'7 biljuni il-proposti ftit minnhom straordinarji along the lines ta' il-metro, il-5 skola kull sena, 4 splarijiet ġodda, ċentru ta' riabilitazzjoni, proġetti oħrajn, miżuri oħrajn għandhom x'jaqsmu mal-stipendji, u għedit li ħanatu 1200 euro lil kull ħaddiem. Jista' jkun Malti, jista' jkun barrani, tajjeb li jekk inti verament jiġi esegwit dik il-promess, ħanespiċċaw li t-TCNs nagħtuhom madwar 110 miljun euro, u mbagħad fl-istessin għandek partit li qed jitkellem fuq l-overpopulation u kemm m'għandniex ninkoraġġixxu TCNs jiġu pajjiżna, dan żgur ħajkun inċentiv jekk nagħtu 1200 euro għal kull ħaddiem lil kull ħaddiem barrani li jiġi lejn pajjiżna fis-sena, żgur li ħajġu daw gas dawn minn Nepal, mill-Indja, mill-Pakistan, lejn Malta biex intuhom dat tip ta' allowance. Labor with the bonanza ta' wedi Hemm numru ta' inizjattivi, ma żgur li m'hemmx inizjattivi. Żgur li m'hemmx inizjattivi. Intiżi biex il-famuża problema tal-overpopulation li l-Partit Nazzjonista is harping over and over again fuqha, tajjeb, tiffaċilita. U jiena insaqsi d-domanda, saqsejt dawn iż-żewġ ħbib tiegħi, insaqsi dejjem l-istess domanda s'issa ħadd qatt ma tagħni risposta. Proporzjon qawwi, percentaġġ qawwi ta' third country nationals fejna fien nies b'nazzjonalità, ħaddiema b'nazzjonalità tal-Pakistan, Indja, Nepal, qed jaħdmu fis-settur tas-saħħa. Nixtieq xi ħadd jispjegali kif ħanibnu 4 splarijiet ġodda, għax 4 splarijiet ġodda ħanibnu, tajjeb. U mbagħad għandek il-5 wieħed ċentru ta' riabilitazzjoni, tajjeb. U kif ħanippopolawhom? U tajdu lix li ħasra dana jiġu f'daqqa waħda tajjeb, kreati mis-sema, tajjeb, u tajdu lix biex naqas il-waiting lists. Inti għandek bżonn iktar splarijiet, m'għandek bżonn iktar splarijiet, għandek bżonn strutturi kif qegħdin jinħolqu biex inti tindirizza il-waiting list. Tinsewx ħaġa waħda. Meta inti jkollok strutturi separati, splarijiet separati, mhux biss tobbaw Nurse Street, inti trid struttura amministrattiva għal kull struttura separata. Wadri ara kemm ħadd immultiplika il-ħaddiema li inti ħajkollok timporta għax once again, last time I checked, unemployment prattikament zero għaw Malta, mawx nurses qed ifittxu x-xogħol, mawx health assistants qed ifittxu x-xogħol, mawx tobba qed ifittxu x-xogħol biex ħadd ippopolhom. Awtomatikament jekk inti verament ħadd ibnihom dawn iċ-ċentri tas-saħħa, ħadd ippopolhom barranin u allura ħażida il-popolazzjoni ta' pajjiżha definittivament mhux naqqasha. U l-aħħar domanda li nsaqsi lil sħabi, sfortunatament ħajkolli nitlaq minn għandi attività, ħansaqsi l-aħħar domanda. Jekk aħna qed nitkellmu fuq l-overpopulation u tajdu li xid-dettalji ħasreġ wara l-elezzjoni, għajdulna issa, ħanivvotaw 4 tiem oħra. Jekk aħna overpopulation, għajdu li fl-imsettur tal-ekonomija tal-pajjiż hemm dil-Limburg overpopulation. Għax insaqsi d-domanda mhux tilkom biss ta' anke sħabna oħrajn. U ħadd ma rispondiet. Jien minn nixaw biex nirrispondi. Issa tirrispondi, ma jitkellem mel kemm x'inhu ma tkellem. Le għandek il-fema tiegħek għal-osti. Kulħadd jagħtaw jirrappreżenta il-fema personali tiegħu. Jien li nara il-proposti tal-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista hija problem solving. Mela, għandna l-problemi. Donnu Jeffrey qed jgħid m'għandniex problemi, dawn il-problemi li għandna huwa bil-fors li irridu noqogħdu magħhom dawn il-problemi u donnu jiena insaqsi Jeffrey jiġifieri il-proposta tal-Partit Laburista fuq overpopulation. Tajdu dawn bil-fors iridu kollha jridu jkunu fuq l-isptarijiet. Il-option, mhux kwistjoni ta' fej, il-fej hija tiċċaqlaq. Jiġifieri aħna bil-fors għandna jkollna 170,000 barrani. Mhix ħanajdlek isma' minn din il-kumpanija dan żejda. Il-fatt huwa li għandna problema tal-overpopulation u l-uniku partit li se jindirizza din huwa
huwa l-Partit Ma kif Nazzjonalista. jaħasra? Għaliex tgħid. Jekk ħażit l-isptarijiet. Għaliex Għaliex. qed tipproponi li jkun hemm strutturi differenti biex number one li ħares u jagħmel supervision u jara x'inhu verament il-bżonn ta' Malta. Diġà Għandna teżisti. illum Diġà il-ġurnata teżisti. statistika. Jobs Plus jagħmluha. X'inhi? Jobs mela Plus ma jagħmluha. Mela, Jobs Plus jagħmluha. X'inhi hemm nies żejda, hemm nies pereżempju, għandna problemi on termination. Jitilqu meta jispiċċaw Jiġu mix-xogħol. poached. Jiġu poached. Jiġu poached. I can assure you li Mill-gvern jiġu poached. il-Maltin jiġu poached. Anke l-barranin. Il-kwistjoni kollha. Naħseb Pola qiegħda f'pożizzjoni eċċellenti li tirrispondik dawn il-domandi. Mhux biex nirrispondi, ta' jiena tinsaqsikom il-ma'kom għaliex is-soltu jkollna l-politiċi hawn li joqogħdu ħafna high level. Illum jiġifieri high level biex nitkellem sempliċi. Illi joqogħdu daqsxejn ta' gallerija jgħidu frażi ħelwa law, frażi ħelwa lem u l-politiċi ma tihomx torta li xerba tim oħra ħanivvutawlhom kulħadd joqgħod attent biex ma jiskarrax. Illum li għandi l-opinjonisti li m'għandkomx inkwiet jekk ma ntoġobtux man-nies mhux ħadd titilbu voti, eċetera, illum nistgħu inġelukom tkunu daqsxejn iktar id-dettaljati. Tifhimni, ġifieri għalhekk. Fil-kliem ieħor mhux niballewża. Dritt tal-punt. Il-kwistjoni kollha naħseb li huwa unfair. Mela, jiena nifhem li l-Partit Laburista jrid to puncture, bl-Ingliż to puncture holes fil-proposti tal-Partit Nazzjonalista u naħseb li jagħmluha bil-kontra. Imma ejja nittrattaw in-nies mhux bħala imbiċilli. Ejja nittrattaw. Number one, hemm problema ta' overpopulation. Meta ngħid overpopulation, m'iniex qed ngħid increase in population, għax dak huwa aċċettabbli. Il-overpopulation meta l-istrutturi tagħna ma jelħux mal-popolazzjoni. Jiġifieri l-isptarijiet. Okay, Jeffrey qed jgħid mela qed jammetti li hawn problema fl-isptarijiet u fil-clinics tagħna li hemm waiting list twil. X'nagħmlu? Jeffrey. Kemm ammettejt li m'hawnx problemi. Ma jkollokx problemi. Jeffrey qed jgħid. It's not a problem. Lil min ħankeċċu. Il-kwistjoni mhux ta' tkeċċija, hija ta' pjanar. Mela, il-Partit Nazzjonalista jgħid, isma' illum m'hawnx il-pjanar, illum m'hawnx il-pjanar. Irridu nibdew nippjanaw. Issa, jien nisa ndawwar il-mistoqsija, isma' mela ħanibqgħu increasing the population meta tuġa għandna qed nikrollaw fuq ċertu oqsma. Għajdilna min ħajkun qiegħed f'dawn l-isptarijiet ma jkun jaħasra. Mhux se ngħidlek. Min ħajaħdem f'dawn l-isptarijiet? L-amministrazzjoni dawn l-isptarijiet separati individwali. Min ħajmexxihom? Dawn l-isptarijiet ġodda. Huwa bil-fors jekk ma kienx hawn pjanar biex inti tindirizza din il-problema, mela, iva il-probabilità hija li ħanġibu nies minn barra. Imma wkoll hemm proposta oħra biex iż-żgħażagħ tagħna jikunu iktar inclined biex jmorru għan nursing, qed jgħidu isma' jien ħantik il-minimum wage. Jien ħantik biex issir nurse u t-tobba. Issa, il-kwissjoni, mela. Aħna kellna il-bieraħ per biex issir tabib, iddum 5 snin biex tigradwa Malcolm. Iva. Vodri sa 5 snin oħra tkun waslet ma' elezzjoni oħra. Rridu nibdew, inti ħajġu mis-sema you daw gave up il-partit. Intu ħadd tiftħu 5 isptarijiet. Din il-medda ta' 5 snin. Illum il-ġurnata. Who is going to try jittaffi il-problema? Tat-trasport. Iva, Alex Bosch il-bieraħ waħdu ma ġiex għal dibattitu. Illum qabel ma ġejt hawnhekk rajt xi post fejn il-Prim Ministru qal għax kelli x'nagħmel. Alex Bold m'għandux jagħmel at the end of the day. At the end of the day. Se tudur il-podcast kollha l-Prim Ministru. He replied to tough questions. Jekk il-Prim Ministru il-bieraħ għax ma kellu x'jagħmel did not want to reply to tough Mela dan l-uniku dibattitu l-bieraħ kien. Mela dan l-uniku dibattitu kien il-bieraħ. Rekord ta' dibattiti f'din l-elezzjoni. L-uniku Qed jiddea il-Prim Ministru nafsu. Modu paċenzja, Għax m'għandux jgħid il-Prim Ministru. Mela,
ħallejtek L-uniku dibattitu ma' mela hija tgħix fil-qamar. Mela l-uniku dibattitu li kien hemm tal-biera. Sinjuri, Kien hemm dibattitu l-bieraħ fil-għodu. Okay. Għax ma nixtieqx nimmjut il-mikrofoni sewa. Herman, ħallejnek għal-ħarx l-iktar wieħed li ġejt fuq dal-programm sewa, ġifieri li kellek tgħid L-iktar bravu. l-iktar wieħed li jobdi, vera. Fuq di tad-dibattitu naħseb illi ma kienx fair illi jisir dibattitu tajjeb u jiġi reklamat dibattitu meta ma kienx hemm konferma ta' wieħed mill-parteċipanti. Mhux ovvja. Tajjeb u naħseb laqas kien fair fuq Alex Borg illi imur u għal satejn sħaħ meta hu kien preparat illi ħajkollu il-xaħat ieħor illi jirrispondi li ma kienx fair u naħseb illi il-mod kif wieġeb illi qal li jirriżenja jekk ma jagħmilx il-metro kienet sforzata, which is unfair illi inti ikollok kap ta' partit illi suppost qed jiddibatti u ġibu hemm meta il-Prim Ministru qatt ma konfermalek u dan huwa żball tal-organizzaturi illi imma xi ġifieri da filgħodu kellhom dibattitu. Il-ġimgħa l-oħra kellhom tnejn oħra. Dan għada ħajkun ewwel ħames wieħed. Imma xi ġib li Madrid illi l-organizzaturi jiddeċidu. Awtomatikament titmur fuq tariki u titmur fuq kull podcast li jiddeċidu illi illum hawn visibility ta' podcast. Tistieda dan għandu id-djarju mimli probabbilment. Alex Borg kellu ukoll uħassar impenn biex imur hemm, imma mhux sewwa. Mhux qed ngħidu m'għandux jagħmel. Mhux qed ngħidlek, tajnak ngħid li probabbilment ħassar appuntament biex Skont il-programm qalu li kienu in contact mat-tim mal-uffiċċju tal-Prim Ministru. U qatt ma qalu li mhux sejjer. Sorry, ħaret preċiża ta' ħaret preċiża. It's not true, sorry. Il-Prim Ministru ma setax jattendi għal dibattitu organizzat fuq podcast għax inkellek imur fuq wieħed. Kif ħajażel bejn wieħed u ieħor meta hu visibility ta' podcast. Ma hawn visibility tal-podcast. Kellu xi jagħmlu kien għadu kif Herman u Austin. Mela, Żewġ punti, għax jiena bdejt u bdejt b'mod inti bdejt kalm. raġunat u kalm. Ma tindunajt u illi issa hawn- diskussjoni raġa ġab daqsxejn kalma Herman. Mhux hekk hu. Mela nkompli jien. Mela ħadar qarbi Malcolm. Bla dubju, ma naħsibx hawn mistoqsija fuq għaddi. Jeffrey, Saqsir gled. Ranġawni. biex nuża kelma ħarigba minn fuqi. Jeffrey. Għalix qali li jiena li Metaforikament dejjem. Serjetà. il-pajis jingħad illi l-ekonomija soda u kollox sew u l-kiku il-Partit Nazzjonalista m'għandux fuq ix jibni, eccetera. Veru. Però differenza hi illi fl-opinjoni tiegħi dejjem Robert Abela qed isostni illi għandu sitwazzjoni soda. Issa jien m'iniex ekonomista għax hemm xi tajt ukoll, imma in ġenerali dik hija l-perċezzjoni. Però se jeqpem. M'hemmx proġetti, m'hemmx niċċeċ ġodda. Mentri Alex Borg qed jgħid jiena nirrikonoxxi li għalija hija għaqal, li hija serjetà. Ftit issib kapijiet, speċjalment fil-passat, li qalu illi s-sitwazzjoni hija tajba jew sodisfaċenti. Imma jien għandi biżibilju. Proġetti kbar, avventurużi, anki ta' ċertu koraġġużi, il-qoddim dik hija differenza. Jiġifieri jiena maġġ biss illi l-ekonomija hija soda, li hemm platform biex il-Partit Nazzjonalista jimxi l-qoddim, imma wkoll illi jien minix qed nara prospetti minant il-Partit Laburista u minant Robert Abela biex dal-pajjiż jieħu l-qabża li jmiss. Dik hija s-sitwazzjoni. Herman. Issa, rigward ħaġa żgħira, rigward l-unemployment, Jeffrey qal, u naħseb għandu raġun, ma nfux qed immerrik, illi hawn full employment. Konferma, disa mitruħaw, qiegħda. Però ħaġa oħra li forsi niddiskutu għażjed tard għax ma nieqfux. Bil-power of incumbency,
qed isiru oxxenitajiet jiddaħħlu nies mal-gvern. In-nies qed jiġu persekwitati biex jitlu mal-gvern, biex jmorru jiffirmaw. Jiena naf każijiet għawdex, naf każijiet anke l-Mosta l-bieraħ kombinazzjoni jien minn hemm. Jiġifieri m'hemmx mid-dera m'hemmx bil-kjujiet wara l-bib Giovanna De Bono Giovanna De Bono dejjem tmur lura. Ma dawn huma affarijiet Għalli Giovanna De Bono God bless Kajron Selmina. Ġifieri m'hemmx full employment. Missana taw il-jobs. Għalli xed jaqituhom il-jobs. Il-privat jikpi, jgħat jikpi għan-nies il-privat. Għet joħodhomlu kollha. Di tal-power of incumbency. Once again, għajdilna feħet naħħu. Għax Alex Borch għal mux ħajet naħħa ħabdim wieħed minn bal-gvern. Naħseb li tal-power of incumbency mux ħaniħdu skandlu, għaliex dejjem. Kull gvern. Mux daqs il-lum. Ġifiri, jien niftakar, ħanajdlek, għax issa ikolli ngħid, tajjeb, it was unfair in 2010 date illi toħloq uffiċċju. Dak iż-żmien kulħadd trid jidħol il-Freeport. Jagħmlu l-intervisti u kien hemm saħansitra nies illi riżinjaw mix-xogħol għax minn għal-jum l-tnejn fit-2010 date sa jidħlu l-Freeport. U mbagħad sparixxa dal-uffiċċju ġal-Furjana. Issa u bħal dik kien hemm fil-1987 tajjeb fi żmien Karmenov Sobbonici, jiġifieri li noqogħdu b'xi mod illi ngħidu il-power of incumbency isu xi ħaġa li bdiet issa din ilha għaddejja mis-sebgħinijiet jien minn 1981 insegwi dil 10 elezzjoni. Saru preċiżi. Jien ilha 50 sena nsegwi qatt ma rajt elezzjoni. Imma jiena fl-opinjoni tiegħi kienet kampanja ħad soff għal-żewġ mexxejja l-iktar l-Alex Borch li għamel kampanja nadifa u mingħajr iġifieri kemm korruzzjoni hawnhekk ma smajniex darba. Iġifieri għax aspiċċat u żgur li le. Imma naħseb illi l-Partit Nazzjonalista, propjament Alex Borch, laqwa esit għandu l-Partit Nazzjonalista u ħalla ħares jiġri nhar is-sibt ma jibqax kap tal-partit. Kif inidi? Jien qed ngħid. Jiġri Alex Borch u għal esit li għandu l-Partit Nazzjonalista u tajjeb u għalla ħares ikun hemm pressjoni biex jekk jitlef l-elezzjoni, tajjeb dan għadna ma nafx se jiġri, però jekk jitlef l-elezzjoni Alex Borch ikun hemm pressjoni biex jitlaq. Taf x'jgħid l-istatut tal-PN mhux hekk? Le, irid imur għall-konferma. Issa niddiskutu fil-weekend dal-affarijiet tinkwetawx. Mill-vokabolarju politiku tal-PN il-kliem korruzzjoni. Defni Caruana Galizja. U korruzzjoni l-hemm, u korruzzjoni law, u ninħabbu ma dak, u ninħabbu ma donnu sparixxew. Il-klim biss ma sparixxa. Għanajlek, mela. Hija strateġija. Issa, mhux għax mawx fil-pajjiż. Strateġija ngħidlek. Imma wkoll Twarra il-Partit Nazzjonalista ilu li rebaħ dik id-diskussjoni. Għaw xi ħadd f'Malta Laburist jew Nazzjonalist li ma jemminx li dan il-gvern Laburista taħt Joseph Muscat u taħt Robert Abajer li mawx il-korruzzjoni, għaw xi ħadd li laqat, għaxina laħan Jeffrey ma jemminx, one of the very few. Il-kwissjoni, jiena biss najt, aqraw ix-xieda ta' Chris Fenn il-qorti. Tafx il-difiża ta' Chris Fenn hija jien minix korrott. Imma Konrad Mizzi huwa korrott. Dik hija d-difiża. That's all, don't. Ma tismax la minn Repubblika la minn Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista ma semmiex waqt l-elezzjoni. Il-Partit Nazzjonalista, jekk dan huwa argument mirbuħ, kieku jien argument nerbu nuża iktar. Għalxiex ma ntużax. Dan il-pajjiż irid jimxi l-qudiem. What are the solutions? Għaw il-korruzzjoni. Jiġri kif qatt qabel, problem solving. Il-Partit Nazzjonalista għandu dokument fil-proposti tiegħu dwar il-governanza qed jgħid ejja nimxu l-qudiem. Jiġifieri taħt in-nazzjonalisti jekk jitilgħu in-nazzjonalisti nhar is-sibt nhar ħadd, jiġifieri mhux se jkun hemm tentattivi ta' korruzzjoni, jien ngħid li jkun hemm min aħna umani, jiġifieri issa il-kwistjoni kif titratta. Konrad Mizzi ġie defiż sal-aħħar.
ejja ma ngħidux li ma kellemx saħan sitra kien deputy leader ta' Joseph Muscat, kellu jinneħħieħ għamlu mbagħad fl-uffiċċju tiegħu bħala ministru, baqa' ministru, kompla jaffeċ u jaffeċ. Issa, at the end of the day, mela, we have to move forward. Mela, billi najjar il-Partit Laburista bħala korrott. What am I going to get? In-nies li jafu li hemm il-korruzzjoni, u ddejqu mill-korruzzjoni. X'inhi s-soluzzjoni? Mela, s-soluzzjoni hija ejja nħarsu l-qudiem u nibdew nittrattaw l-affarijiet il-pulizija jkollhom il-mezzi effikaċi biex iġildu l-korruzzjoni. Jkun hemm il-liġijiet fuq il-korruzzjoni. Jkun hemm ukoll mhux nagħmlu liġijiet biex naħfru n-nies, jkun hemm liġijiet fejn il-politiċi verament jikunu accountable. Dik kienu il-momentum, to their credit, il-momentum, il-maġġoranza tal-proposti tagħhom kif fuq hekk. Aqra wkoll il-proposti tal-Partit Nazzjonali. Per eżempju, il-kwistjoni tal-declarations tal-ministri. Il-Prim Ministru jrid jineħħiha dik. Mela, mhux ineħħiha, jibdilha. Jibdilha biex jineħħiha. Issa dik imbagħad ħaġa oħra. Mela, dawk il-declarations huma utli minħabba l-fatt li jekk jiena ngħid jiena Ministru u filli għandi bank account żgħir u f'daqqa waħda s-sena ta' wara jkolli bank account kbir u jien Ministru. Inti ma tagħmilx mistoqsija u tajt isma' inti Ministru, sur Ministru. Rittom dawn il-boħta bis-Super 5 kif ġibtom. Allura l-utilità hija il-kap tal-oppożizzjoni qed jgħid jien m'għandix problema. Li nagħmilhom dawn, il-Prim Ministru għandu problema. Dik id-differenza. Tajjeb kont mur. Meta kont membru parlamentari. Il-bank jitrattani isni kriminali. Ġifieri, ma jien mhux ministru, qatt ma kont ministru. Naħseb huwa kieku ministru. Ġifieri, naħseb li id-due diligence issir mill-banek. Il-bank ma jħallix il-flus jidħlu. Għall-esport qed jgħid. Isma' jien ħannagħmilhom. U paċenzja, għandher ma mistiedna, u paċenzja. Mela. Mela. Jekk inħarsu lejn il-kampanji anka mill-lat tal-kandidati, star candidates per se, bil-żewġ naħat, forse ma kienx hemm wieħed, però hemm dawk l-erba' kandidati fuq kull naħa li l-partiti dejjem qegħdin jitfawhom fuq quddiem, jissemmew waqt il-mass meetings, jekk hemm dibattitu fuq tal-BA jew il-programmi ewlenin qed tara dejjem lilhom. Jew fuq ir-ritratti, jew fuq il-Ministru, jew preżentazzjoni. Daw in-nies, il-fatt li l-partiti qegħdin jażlu l daw in-nies l-ewwel ħaġa għaliex qegħdin nippruvaw nagħmlu l-argument ta' kabinet prospettiv kontra kabinet prospettiv u ħafna minnkom kontu kandidati. Kemm minnu sew għal kandidati il-friski li hemm kandidati ġodda l-Partit Nazzjonalista per esempio, imma kemmu sew għal kandidati il-friski illi qegħdin forsi ma jingħatawx daqshekk limelight. Jew kemmu qal għal kandidati li waqgħatilhom żokorthom f'dak il-partit li kienu tajbin biex jikkontestaw imma qegħdin jitpoġġew on the back burner għax irridu nkunu ġusti ma' kulħadd. Again, dil-mistoqsija ma sax nagħmel għall-kandidati, għax ovvjament kulħadd jieħu pjaċi. Imma lilkom nista' nagħmililkom. Ossi ħanibda bik jew bil-kwieti ħanibda, għax imbagħad l-oħrajn jieħdu over. Jiena qbist li s-sitwazzjoni dejjem kienet hekk. Ġifieri il-partiti jażlu l-min jibgħatu fuq il-debate anki minnu l-aħjar debater. Ġifieri jiena niftakar kampanja elettorali il-2013 illi wieħed mill-iktar li kien jintbagħat fuq il-mezzi ta' xandir kien Clyde Pooley illi kien good debater minna tal-PN u allura kien jinbagħat ħafna. Ġifieri il-partiti vera, orajt, inti għandek il-Partit Laburista, għandek il-Liam Borg, għandek il-Silvio Xkembri, għandek il-Clyde Caruana illi bażikament is-suċċess ekonomiku ikun attribwit
lilhom anki mill-Prim Ministru jtihom endorsement il-ħin kollu. Minnaħa tal-Partit Nazzjonalista għandek ukoll star candidates up and coming, jiġifieri illum għandek naħseb għed mill-star candidates li għandek huwa Konrad Borċmanxe. For some reason naħseb li ħajkun qiegħed jappella in-naħa ta' Slima. Għandek il-Ġerom, għandek oħrajn. Ġifieri issa il-poplu li ser jagħmel ovvjament ikun qiegħed jagħmel il-probabilità tajjeb f'moħħu b'mod awtomatiku. Jiena l-Ministru tal-Finanzi l-Kajt Karwana jew l-Adrian Delija li huwa wkoll meħjuż bħala star candidate. Il-Mirit imexxi l-ekonomija lil Silvia Xkembri jew lil Ġerom Karwana Ċilja. Fl-aħħar mill-aħħar il-Mirit Prim Ministru jiena l-Robert Abela jew lil Alex Borch. U dawn huma in-nies li għadhom indeċiżi li jagħtemmeluf. Tajjeb min issa sal-elezzjoni jirdu jagħmlu waħda minn dal-erba' żliet. Jew ma jivvutawx. Jew jivvutaw lill-partit iż-żgħar, imma mbagħad jekk ħajazlu bejn il-partit il-kbar se jkunu qed jagħmlu din l-analiżi qabel jieħdu d-deċiżjoni. Austin. Issa, ħammur pass lura. Alex Borch mindu meta laħaq kap u għala qabel ukoll jien ma kontx nafu, jiena sirt nafu inqas minn sena ilu. U mill-bidu impressjonani mill-kbir. And I don't regret illi meta ltqajt miegħu bdejt naħseb u bdejt nibbekkjah u naħseb li huwa leader tajjeb ħafna. Però mill-bidu net u ma rridx jattakka. L-istrateġija tiegħu hi li ma jattakkax. U ġieli għax naf jien illi xi ħadd jgħidlu pereżempju imma jidlu daka għandu dik moħbija, hemm dak l-inċident. Kandidati, Austin. Ma jkunx irrid. Issa, il-kwistjoni tal-korruzzjoni, it is like, it's not a dead horse, because it is there, pero it has been flogged so many times over the last elections, u ma kienx punt rebbieħ. L-istrateġija tiegħu u naħseb li ħadmet, u ħadmet anki fil-partit tiegħu stess, huwa li jkun pożittiv. U jekk tinnotaw, għax intkom kollha segwu, u dejjem pożittiv ma ngħidlekx li ma jattakkax il-dawl jew ieħor, jew jekk jgħid xi ħaġa l-Prim Ministru ma jirreaġixxix billi jattakka lilu, però hija kampanja strateġikament pożittiva u naħseb li ħadmet. Naqbel 100% ma' Austin, definitivament din il-kampanja nerġa' ntenni dak li diġat kienet kampanja nadifa, clean, ġusta, il-żewġ partiti jippreżentaw il-proposti tagħhom, issa sta l-votant biex jiddeċiedi minnu l-iktar kredibbli żewġ leaders partikolarment. Għax alla fina f'pajjiżna over and over again naraw li l-electoral campaigns huma kważi presidenzjali. Ikun hemm focus partikolari u da partikolarment issa fil-każ tal-Partit Nazzjonalista fuq il-leader pjuttost mill-bqija tat-tim. Imma beyond that imbagħad ovvjament Robert Abela wkoll isemmi it-trident test team li għandu madwaru. Partikolarment isemmi individwi bħal Clyde Karwana li naħseb ħadd madwar din il-mejda ma jista' jiġħad il-fatt li iva verament il-finanzi ikunu fis-sod meta jkunu fidej Ministru tal-kalibru ta' Clyde Karwana. Isemmi Lien Borch, isemmi anka team members oħrajn, ma once again, jekk inti titkellem fuq l-affarijiet barranin, naħseb kulħadd jaqbel li huwa dikasteru partikolarment challenging f'dawn iż-żminijiet diffiċli ħafna fuq bażi ta' sitwazzjoni internazzjonali. U Lien Borch ħareġ flying colours tul dawn is-snin kemm ilu dak id-dikasteru f'idejh. Jiena m'iniex ħa nitkellem kien għawaċċen, kodri Malcolm, kważi l-aħħar intervent li għamel, tkellem bis fuq il-korruzzjoni. Żgur mhux ħanoqgħod nitkellem fuq il-korruzzjoni. U żgur m'iniex ħanoqgħod nitkellem. Fuq jien iktar nadif minn tan-naħa l-oħra. Il-korruzzjoni ħażina dejjem. Sfortunatament hemmhekk ħassaħan ikwotaħel Malcolm, jitla min jitla, sfortunatament ħajkun hemm min hu korrott. Differenza waħda prinċipali li hemm bejn gvern nazzjonalista u gvern laburista li min kien implikat fil-korruzzjoni serja ta' mijiet ta' miljuni, per eżempju fil-oil procurement.
min-naħa tal-Gvern Nazzjonalista baqa' hemmhekk sal-aħħar. Min kien implikat fil-korruzzjoni, implikat mhux misjubħati fil-korruzzjoni min-naħa tal-Gvern Laburista, irreżenja. U dik hija mhux sinjal ta' djufija, mhux sinjal ta' korruzzjoni, dik hija sinjal ta' serjetà u sinjal ukoll li pajjiżna mhix il-qudiem f'dak ir-rigward, għax iva hija serjetà. Meta xi ħadd ikun hemm anke xamma taqbad u tirreżenja. U dik werja biċ-ċar Gvern Laburista, deputati Laburisti u anke Prim Ministru saħansitra, tajjeb u minn hawnhekk insellim li ħar responsabilità il-proċedura għadhom għaddejjin u r-reżenja. Vodri ħanerġgħu ngħidu il-korruzzjoni għamel sow Alex Borg li m'għamilx aċċenna liha għax sfortunatament iva fejn l-umanità f'kwalunkwe istituzzjoni. Nsemmu l-Knisja Kattolika, nsemmu l-Knejjes, suppost tajjeb jirrappreżentaw l-Ġesu Kristu. Tajjeb, ikun hemm minnu korrott id-direzzjoni in ġenerali tkun tajba, jkun hemm minnu korrott dawn l-institutions jirrappreżentaw l-Ġesu Kristu, mela ma jkunx hemm ifisser li l-Knisja in ġenerali korrotta, le. Tajjeb, anything that's populated by humans ikun hemm. U le għamel sow kien għaqli jippreżenta nerġa' ngħidu l-programm tiegħu, wieħed jista' jaqbel jew ma jaqbilx, wieħed jista' jistaqsi jekk hux fattibbli jew le. Wieħed jista' iva juża l-argument validissimu li programm daqstant ambizzjuż li qed jissemmew statistiċi ta' 7 biljun euro biex jitwetta il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Illum it-Times saqsew isma' possibbli dawn il-proġetti strutturali kollha ħajjintefqu 7 biljun euro biss mara da ħajjippopolhom l-isptarijiet biex jiċċajtaw, pereżempju, bl-amara tal-IKEA. Għax huwa fatwalment ukoll impossibbli dak it-tip ta' proġetti strutturali inti tonfoq biss 7 biljun euro. Issa, l-aħħar punt imma, jiena, sorry ta' Austin, jiena m'għandix il-ħin żgur biex ngħaddi punt l-inizjattivi li qed jiġu proposti fil-programm elettorali Laburista. Imma sorry ta' biex inti jkollok proposta li tagħmel is-sens, ma jfissirx toqgħod tibni l-isparijiet li ma jagħmlu sens, jew toqgħod tibni toqgħod ħaffer biex tagħmel metro ta' hemm inizjattivi minnaħa tal-programm fil-programm elettorali tal-Partit Laburista validissimi ħansem wieħed minnhom biss għax qiegħed involut fih. Li nagħtu aktar importanza pereżempju l-AI. Mela inti toqgħod tibni, twaqqgħu tibni. Mela dak biss il-proġetti. Tajjeb, jekk aħna ma noqogħdux attenti, kif diġà qed joqgħod attenti l-Gvern tagħna. Tajjeb, li aħna l-isfidi tal-għajn nibdew nilqgħu għalihom minn issa bliktar mod wiesa tajjeb fil-soċjetà tagħna, kajjiżna s-soċjetà tagħna, l-ekonomija tagħna ħadd ikrolla. Allura ħansemmilek wieħed mill-ħafna proġetti li hemm, għax forsi għadek ma qrajtux il-programm elettorali tal-Partit Laburista, validissimi. Jiena mhux qed ngħid li m'hemmx inizjattivi suġġeriti mill-Partit Nazzjonalista li huma validi, imma tgħidx li m'hemmx inizjattivi. Qed ngħid li hemm ħafna iżjed. U inti semmejt li tkisser. Għax inti qed jiġu f'moħħok biss il-proġetti strutturali. Mhux jien biss anke sieħbi Pier Portelli, esponent tal-Partit Nazzjonalista, stqar pubblikament li ma jagħmilx sens is-sistema tal-metro. Li ħa toħloq disruption fuq skala nazzjonali jekk aħna mmorru għall-ġennata ta' sistema tal-metro li impossibbli li seħħ 5 snin. U x'inġinieri jew xi ħaġa. Għallajn titkellem fil-tula Laqas jiena wieħed mal-inġinier ma ġeneri kommenta fuq is-suġġetti kollha. Jabdu x'jaqsmu l-programm elettorali. Le, ta' għamel riklam, mhux ħammorru għal-riklam. Għamel riklam, u jitbu għax għamel. La mara ta' għalek għatlib ta' mill-il-xina. Fotajt il-Times imma jdifendi. Fuq il-kussjoni tal-metro, jien jidilli illi mhux issa lejlet l-elsa, għax bħalissa kwaħt tiskorja l-punti politiċi, proġetti fejn irridu ikunu twal iktar mill-leġislatura waħda, speċjalment problema tal-trasport tal-massa, jien naħseb illi iż-żewġ partiti għandhom ipoġġu bil-qeda fuq u jkollna pjan komuni tajjeb u ma nagħmlux ballun politiku. Alex Borg ilu li mhux issa irid jgħid Alex Borg. Ilu sena li qala kważi. Imma issa qegħdin f'elezzjoni u jiena nifhem illi bħalissa kull proposta inti tipprova ġib il-voti. Tgħaddi l-elezzjoni u jridu jpoġġu u jekk qala f'nofs il-leġislatura tajjeb u m'għamlux sar ħażin. Jiena, jekk kienu Alex Borg proponja fl-ewwel ġurnata u ma sar xejn dwarha, tal konna diġà qegħdin għax Alex Borg ċaqqasilu sena,
Mill-ewwel, Konna waħda qed mill-ewwel nefqu affarijiet li l-elezzjoni. qal. Ma jimpurtax. L-importanti huwa illi fuq it-trasport tal-massa għandu jkun hemm konverġenza bejn iż-żewġ partiti. Illa li ġa proġett li mhux se jitlesta f'ħames. Naqbel miegħek. Dim issa saret żmien ilu. Ippermettu sekonda, ħalli naqdu kollegament dirett mal-kollega tagħna Antija Kakija li tissegwi l-attività tal-Partit Nazzjonalista illi illum qed issir fir-Rabat Għawdex. Antija tissegwina? Xillum kellhom qed naqsmu l-fliegu diversi. Semmix il-fliegu, il-proġett ta' Għawdex u l-mina u mhux mina. So, mela, qabel imorru Għawdex, Melkim. Il-Labor qed jgħidlek hi, di xi propostajiet tal-mass transport, tal-metro, meta kważi li mhijiex fattibbli li ssir f'5 snin. Ġi għandek kap tal-oppożizzjoni li to be fair to him he put his life on the line. Mhux fair. Issa kien sforzazzjoni dik jara l-kap tal-oppożizzjoni nnifsu. In-nies hemm barra jemmnu li proġett ta' dik l-istoffa jista' jitwetta meta pajjiżi bħal Danimarka, Copenhagen, Londra, l-Ingilterra, Brescia, l-Italja ħadu iktar żmien u ġswiet ferm iktar minn dak li proġettaw fil-bitu. Il-kritika li hemm l-ONET minn beda jgħid li għandna bżonn ferrovija underground hawn mar. Il-Labor. Il-Labor. Sawa. Il-Labor. Issa, huwa ovvju li il-Labor fil-gvern biex ikun għadna kollox. Ħabbara imma ma rridx jagħmel ħal-parir tal-Arup mill-ġdejt u biddel il-pjanit tiegħu. Biex ikun għadna kollox. Le, mela, mhux dik is-segwenza. Mela, ħabbara u ħabbara bil-kbir. Jiena niftakar għax jiena naħdem il-belt u għaddejt mit-Tritoni u kważi isek tawk l-impressjoni li stajt tixtri biljet, jiġifieri tant ħarġeb bil-pompa. U mbagħad Clyde Caruana ista kandidat tal-Partit Laburista, u jgħid le ta' ma nagħmluhiex, naqgħu fuq il-back burner. Fil-aħħar budget li kien hemm, fl-intervista ma' Clyde Caruana, ikkonferma għal din karċu li aħna l-Maltin nħobbu nużaw il-karozza, mhux se jintużaw, jien kontra dawn l-affarijiet. Fid-debate fejn kien hemm il-Prim Ministru, il-Prim Ministru għax li kontra. Huwa li culturally Għal irid ikun konvint biex jifirma. Irid ikun konvint. Ovvjament mhuwiex konvint. Issa, l-Partit Nazzjonalista qed jgħid, isma' din number one ħassolvi xi problema il-probabilità iva. Għax dan Probabilità. Mhux ovvja. Mela kien l-argument ta' Pier Portelli il-programm li għadda biex inkunu. Pier Portelli kif qed jgħid Austin. Għax mhux jagħtawek biex jispjega. Ħabib tiegħi, Pier Portelli. Imma dak kien kliemu eżatt. Jew dak kien kliemu eżatt. Biex ma niskotawx. Kien qed jesprimi opinjoni. Dak kien jien. Mhuwiex espert la inġinier la perit, kien qed jesprimi opinjoni. Għaliex qal illi ma jafx kemm ħajoqsu n-nies biex nikwotaw sew. Jiena insifer barra minn Malta. All right, insifer. L-aħħar mill-aħħar nara li hemm trasport pubbliku li huwa number one irħis komdu u inti taf li ħatasal fid-destinazzjoni fil-ħin. Mela, il-proposta tal-Partit Nazzjonalista xanka saqsew il-biraħ waqt l-intervista fej kif qal Glenn għalu kif jista' jkun għas Copenhagen mar nexxilhom jagħmlu daqshekk mal kif ħaniġu Malta u ħaniġu daqshekk malaj. Mela, illum il-Molto Today qalu li raw l-istudju li fuq ir-rapport li fuq hemm din il-proposta li huwa rapport illi kien intużat mhux moħbi kien intużat kien ippreżentat lill-Gvern fil-passat, il-Gvern raħu qal li da mhuwiex tajjeb. Dak huwa ġifieri l-istess proposta li l-Gvern għal raġunijiet tiegħu qal li mhux tajjeb, Alex Borg qed jgħid li ħajjirreżenja jekk ma jnexxlux jagħmlu. U dik kienet il-mistoqsija tal-Glenn. Mela, għaw partit politiku li jaf li aħna niġu staġnati fil-traffiku. Jiena, eżempju, jien m'għandix tul biex imur ix-xogħol, jien ngħix hawnhekk il-pjata u naħdem il-belt. Ħaġa li jien suppost nasal l-uffiċċju within 5 minutes, 10 maximum, jien nistaġna. Għandi 20 minuta għal fuqhom.
Jiġifieri, these are realities. Taqbad il-bass inti hemm il-pjetà, għandek triq waħda, ġifieri. Ma xorta, ġej mill-melli ħanajt. Mela, il-bass hija fit-triq. Jagħmilni tajb, morru flimkien, no problem. Imma il-kwistjoni kollha hija li għandna partit li għandu viżjoni. Issa, ma taqblux magħha, imma at the end of the day qed jgħid isma' jiena rrid nibda insolvi dawn il-problemi. Jiġifieri, at the end of the day, mela, l-għażla hija, għax dik hija l-għażla, il-gvern qed jgħid isma' afdawni, jien taf fejn qiegħed miegħi, għalkemm jgħid isma' mela min ħajjieħu responsabilità ta' dawn l-isptarijiet, min ħajjieħu il-responsabilità dwar skandli oħrajn. Ma no problem, qed jgħid isma' mela għandi team less biex jaħdem. Il-kwistjoni kollha hija, l-għażla hija, mela aħna ħanibqgħu għal dawn 5 snin waħlin fit-traffiku dik hija l-għażla. Jew inkella għandek ukoll partit li ħajjibda jagħmel xi ħaġa u jgħid isma' jien ħanibda nħaffer għal-metro u ħanibda nagħmel xi ħaġa biex għadha pitada it-tfal tagħna ħammorru nkunu anzjani. Ħammorru għawdex. Ħanaqsmu l-fliegu bil-vapur. All right. Fejn il-kollega. Jew bil-fast ferry waħda. Jew bil-fast ferry fil-każ. Ismani. Hemm il-kollega Antija Kakija il-qiegħda r-raba tgħawdex l-attività politika tal-Partit Nazzjonalista Antija. Nsellim lek Paula u Glenn nsellem id-daw kollha li naqdu magħna l-programm ieħor elezzjoni 2026. Kien hemm issa li niġu fid-distrett 13 il-distrett f'Għawdex, propjament fir-Rabat fejn qegħdin insegwu l-ewwel diskors bħala parti minn din il-mass meeting hawnhekk ġewwa ir-Rabat Għawdex. Sintendi fil-preżenza tagħna hawn il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista ta' Għawdex għandek il-Norma Camilleri, Beppe Gallia, Luke Sajti ukoll il-Frank Anthony Tabone. Sintendi se jkun qiegħed jitkellem u jagħmel l-indirizz jew il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ukoll fejn jiena se nkun qiegħda insegwi fid-dettall dan id-diskors minn hawn u ftit mumenti oħra. Jiena sintendi se nkun qed nirreporta dan kollu fuq il-portal tagħna TVM News.mt kif ukoll fl-aħbarijiet ta' 8 u ta' 11. Jiena m'għandi xejn iktar ngħidilkom li f'ngħaddi l-linja lura lilkom u nsellmilkom. Grazzi lilek Ante u grazzi lill-ġurnalisti kollha li qegħdin jagħmlu dal-kollegamenti magħna li xara taħsbu li huwa faċli li tkun għall-prassa nies li jkunu pampjati u inti tittoqgħod serji hemmhekk f'nofshom tipprova tagħmel kollegaġi. Grazzi kollha kemm intom. Ħammorru mela ippermettuli ħammorru iż-Żurrieq nagħmlu kollegament din id-darba ma' Trisha Falzon li qed issegwi id-diskors fiż-Żurrieq. Nsellmulek anzi, nsellmulek Trisha. Glenn u Paula, inselmilkom il-pjazza ta' Żurrieq fejn propju sekondi qabel tagħna dan il-kollegament wasal il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela biex jindirizza attività oħra hawnhekk fiż-Żurrieq illi nifhmu li ħadkun waħda mill-aħħar lokalitajiet illi ħajkun qiegħed iżur il-Prim Ministru f'din il-kampanja elettorali kif risqin lejn tmiem il-kampanja l-3 nhar is-Sibt huwa jum il-votazzjoni u din hija fost l-aħħar żjarat biex ngħidu hekk fil-qalba tal-lokalitajiet li qed issir mill-Prim Ministru. Prim Ministru wasal issa ftit wara li kellu attività oħra għal pinnies fil-Gżira u l-qofol tal-attività tal-lum mistenni jintlaħaq bid-diskorsi li għamel taħt it-tinda. Mistenni wkoll jitkellmu żewġ kandidati oħra tal-Partit Laburista qabel mbagħad jitkellem il-Prim Ministru fejn mistenni jerġa' isemmi anki l-proposti li qed jippreżenta l-Partit Laburista fil-manifest elettorali tiegħu bħala parti minn din l-elezzjoni ġenerali. Kif qed diġà il-Prim Ministru diskors għadu m'għamlux għaliex wasal issa fiż-Żurrieq allura nkunu qed naġġornaw bħalma nagħmlu dejjem fil-bulettin tal-aħbarijiet tal-lejla fit-8 u anki fuq is-sit tagħna aktar tard il-lejla tvmnews.mt. Lakin kollox għalissa minnati għaj minn hawnhekk fiż-Żurrieq ngħaddi l-linja lura lilkom fl-istudju. Grazzi hemmhekk il-Antea u t-Trisha tal-kollegamenti tagħhom illi qegħdin jagħmlu mill-postijiet fejn il-partiti qed jagħmlu il-mass tagħhom. Austin, issir l-analiżi illi min ħaj jivvota l-partiti żgħar l-iktar li tinaqqaruhom il-voti tal-PN. Vera, mhux vera? Naħseb li vera, Iva, għaliex għalkemm il-partiti żgħar u jinsen semmi b'kull rispett lej il-partiti l-oħrajn lej DPD u l-Momentum huma iżjed mixħutin fuq temi jew topics li huma tradizzjonalment jafsu fuqhom il-Partit Nazzjonalista.
speċjalment l-ambjent. U ħafna mis-segwaċi tal-Partit Nazzjonalista tradizzjonalment huma konxja ħafna mill-ambjent u għandhom ħafna kritika għal mod kif l-ambjent ġiet trattat fl-aħħar snin. Mela allura iżjed ikunu. Iktar kostruzzjoni forsi mill-ambjent. Għax ambjent iż-żewġ partiti jagħmlu l-proposti, kostruzzjoni iż-żewġ partiti għadu daqsxejn iktar lura. L-ambjent, kostruzzjoni hija parti mill-ambjent. L-ambjent u li juf dal-pajjiż minħabba l-kostruzzjoni, mingħajr ma nidħol fil-ekonomija tal-iżvilupp, eċetera. Issa, il-Partit Laburista ma tantx għandu track record ta' ambjent, famuż Project Green u da, dik hija opinjoni tiegħi naturalment. Jiġifieri jiena naħseb illi dawk il-votanti li jivvotaw għal partiti żgħar, żewġ partiti żgħar il-kbar biex ngħidilhom hekk. Jekk ma jivvotawx għalihom, mhux se jivvotaw Labour qed niġġeneralizza ta' iżjed jivvotaw. Issa, kif jallimna Herman in-number one li jgħod. Allura jekk inti il-Partit Nazzjonista jgħidilhom il dawn in-nies li jew il-ħbib tagħhom. Għatu ivvotaw l-momentum jekk tridu għax temnu fl-ambjent u veri jiġġieldu għall-ambjent daw, però l-wan tieħ il-PN. Tista' tikkwantifikhom dak ta' Austin. Għax inkella inti se tellef se trebbaħ il-Labour, dak huwa r-raġunament. Kif? Il-għaliex il-partiti żgħar minn il-votanti tal-partiti żgħar kontrarjament għal kumplament tal-elettorat jixxiftjaw għal partit il-kbar. L-ewwel jagħtu l-ewwel preferenza għal partit il-kbir, il-partit preferut tagħhom, iż-żgħir, u mbagħad imorru it-tieni preferenza fuq il-Labour Party jew fuq il-Partit Nazzjonalista. Allura inti tista' hemm il-cross party voting b'saħħtu ħafna fil-partit iżgħar. Allura tista' tikkwantifikhom kemm Però se jitelfu l-partit il-kbar. L-istrateġija tagħhom huwa biex jitellaw deputat. Allura jistgħu jitellaw deputat. Mhux se jtellaw. Mingħajr Imma għaliex tajtek. Għax m'hawnx aptit fil-fost l-elettorat illi jmorru fuq. Jistgħu jtellaw deputat mingħajr ma jtelfu il-partit il-kbar. Il-verità hija jiena niftakar meta kont qed nagħmel. Għax l-unijiet jgħoddux hekk. Għax inti meta qed tagħti in-nies jafu li vot għall-alternattiva jew il-momentum ikun ifisser illi inti qed tnaqqas preferenza għat-tieni choice tiegħek. Qed tifhem ġifieri dik il-Duverger's law, illi suppost taħdem fil-sistemi maġġoritarji bħal first past the post. Imma hawnhekk il-verità għandna a two-party system. Issa il-mod kif aħna ġibna minn l-87 lawn illi l-ewwel preferenza huwa il-preferenza għal partit, allura hemmhekk ħadu daqqa taħar tal-partit iż-żgħar il għaliex il-votant qiegħed jażel li jivvota lilhom, però it-tieni preferenza qed iċaħdu il-partit li huwa t-tieni preferenza tiegħu qed iċaħdu mill-vot. Issa kien kunu onesti, il-proposti tal-partit iż-żgħar kienu l-iktar skjetti u l-inqas li għadu jomoduha. Ġifieri ma ninsewx għandek l-ADPD li kien l-unika partit iddikjara ruħu pro-choice. Sewwa, għandek il-momentum kellhom proposti aħna meta kellimnihom, il-proposti tagħhom ta' governanza kważi jekk inti titlob favur il-politiku kas kriminali. Ġifieri il-kostruzzjoni huma daħlu fih head-on u ma qadux joqogħdu attenti bil-moratorju. Imma, in their credit illi daw ħarġu b'daw it-tim ta' proposti, ma tħossux illi ma għal daw l-affarijiet. Mhumiex jgħidu. Is-sensittività tagħhom ma jistgħux jgħidu. Eżatt. Dak l-argument. Il-finanzjament tal-partit. Allora għaliex m'hemmx xatt mbagħad ta' dal-partit. Għaliex il-poplu Malti, il-poplu huwa sovran, il-poplu Malti għandu sistema elettorali li suppost tiffaċilita l-frammentazzjoni tal-partiti. Imma għażel li kollu żewġ partiti. Il-poplu sovran. Mawx aptit tat-tielet partit. Taqbel Malcolm.
Jiġifieri jekk kelli niggeġja jiġifieri il-momentum u l-APD, skużani, li jekk il-poplu jiridhom, ovvjament nhar is-Sibt hemm l-elezzjoni. U hemm naħwa Maltin ukoll bħala partit. Ovvjament, il-problemi tagħhom x'inhuma? Naħseb il-finanzi. Jiġifieri, number one, elezzjoni huwa expensive ħafna. Iż-żewġ partiti jonfqu flus kbar, okay? Dawn il-partiti żgħar m'għandhomx il-finanzi to reach their level. Għandek il-kwestjoni wkoll ta' proposti fl-opinjoni tiegħi huma tajbin ħafna. Imma the way they communicate. Il-komunikazzjoni huwa importanti ħafna. Jiġifieri tistennix li jiena ħanaqra il-proposti kollha li hemm, jiġifieri jien irid nisma' tramite il-social media tramite hawnhekk il-komunikazzjoni. They have to be very good communicators. U din naħseb barra kandidat jew tnejn ta' dawn il-partiti, il-komunikazzjoni mhix effettiva. Għajdu tant il-partiti għandhom jisimgħu dak li jgħid il-poplu ixxunhom hija construction żejda li hawn. Kemm il-momentum u kien ADP tgħidu dak isma' hi moratorju fuq dawk il-żoni ta' rationalization exercise 2006 jgħadu ma bnewx. Qalu għatnej li huma. Qalu għatnej li huma. Għanati kotazzjoni. People might like what we say, but they will never vote for us. Din kien hija kwotazzjoni li kien qal Wenzu Mintoff. Meta kien iċ-chairman tal-Alternattiva. Very true. Tajjeb, people might like what we say, but they will never vote for us. Il għaliex in-nies in ġenerali tivvota għal-gvern. Ma ngħidu tant li maturajna x'fissiri Labour jinibqa' Labour u missieri nazzjonalist. Iż-żgħażagħ immaturaw. Dak qed issir. Ix-shifts minn parti tal-ieħor qed issir. Tajjeb issa kbira. Imma bejn 2004 u 2013 saru seismic shifts. Iġvi, bejn 2004 u 2013, dawk id-9 snin, iġvi, ix-shifts kienu Fuq iż-żgħażagħ xi tgħid li semma Osti? Jien naħseb li żgħażagħ qed jieħu l-maġġoranza tagħhom il-Partit Nazzjonalista, naħseb li l-faxxa taż-żgħażagħ se tkun l-inqas waħda li joħorġu jivvutaw nhar is-Sibt. Skont is-sondaġġi li ġifieri jiena fuq taż-żgħażagħ taf xinejt, pero ħela ta' flus li tmurtom fuq jena. Għaluli, correct me if I'm wrong, illi da' żewġ DJs jiġu xi miljun biex iġibhom jagħmlu sija jdoqqu, sija nofs idoqqu. Żewġ partiti jew wieħed. Miljun il-wieħed? Ta' ġennu. Miljun, ta' imma mhumiex irħas se ngħidu. Ma da ġennu jekk kienu vera. Ġifieri il-partiti joqgħdu jiġbru il-ftit mingħand il-ħafna. L-elezzjoni tagħna saret stil Amerikana. Speċjalment il-Labour Party. Imma biex tindirizza dik il-faxx issa jindaqqasna fil-xilli u l-kulur. Imma biex tindirizza mhux ta' żmien. Ta' żmienna fola, daw ta' żmienna Mela, sinjuri, sfortunatament skadinna il-ħin, grazzi ħafna, Ġefri ġiġatela, ma sellimnilux, ma grazzi ħafna tal-li anka kontu maħna, persważa li ħaterġaw tkunu maħna anke fil-ġranet illi ġejjin, ara ma tajċ l-nisa jaqilaw il-paroli, ara ma s-setjemen fl-gwaljanza wara xar program. Ma t-nej kena mqarbina u ta' t-nej kienu mqarbina. Mela, grazzi tal-li naqattu ma naħna ovvjament nistidnukom għax nħdu pjaċir li konna diskussjoni animata u kolorita. Basta. Mela, grazzi tal-li segwejtuna, grazzi t-tim tekniku, t-tim ta' produzzjoni, appuntament għal-għada u għet mill-axħar żewġ programmi qabel il-ġurnata tal-elezzjoni. Lejla tajba.
Lesti għal ikla mimlija drama, daħ u kompetizzjoni? Iċ-ċikkulata għabditli! Min se jsajjar? Min ser jerbaħ dawk l-€1,000? Ejdirniex tinkwetax. Come dine with me Malta. Kalma ta' Jien li għandi ngħidulek, niġi u ngħidulek fuċċek. Il-lejla fid-9:15 fil-għaxija fuq TVN. Taqna. Merħba fil-kċina ta' uċċina. Għanajlek biex tala għajnejk, ħanaraw xikel ġej illum. Mil-kċina ta' uċċina, narawkom darbuħra. My mom is a superhero. She saves lives. You too can be a superhero. Save lives. Give blood.